Il-bidu ta' sena ġdida reġa' ġab miegħu l-introduzzjoni ta' miżati u taxxi ġodda din id-darba fis-settur tas-servizzi finanzjarji, fatt li għal darb'oħra juri kif l-istqarrijiet tal-Gvern dwar l-ebda taxxa ġdida huma biss retorika vojta. Saħaq dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija b'reazzjoni għall-introduzzjoni ta' miżati ġodda illi daħlu baxx f'nofs il-festi tal-miliet bil-Gvern Laborista jdaħħal sensiela ta' avviżi legali illi żiedu l-miżati. Dawn il-miżati li huma forma ta' taxxa qed jaffettwaw il-prezz tal-applikazzjonijiet u tas-supervizjoni tal-banek, qed jaffettwaw ukoll il dawk li jipprovdu servizzi ta' investiment, il-kumpaniji u l-intermedjarji tal-assigurazzjoni, it-trustees, dawk li jipprovdu skemi ta' pensjonijiet u anki crypto operators. Il-Partit Nazzjonalista żvela kif dawn il-miżati qed jerġgħu jiżdiedu bin-negozji ma jkollhom l-ebda triq oħra ħlif li jħallsu aktar sempliċiment biex ikomplu joperaw f'Malta. Dan ifisser li l-operaturi kollha fis-settur tas-servizzi finanzjarji qed jintlaqtu bżieda fl-ispejjeż rikorrenti tagħhom. Dawn il-miżuri ma tħabbrux fil-budget minkejja l-assigurazzjonijiet li ma kienx ser ikun hemm taxxi ġodda minn barra li huma taxxi fuq negozji. Il-Partit Nazzjonalista spjega li r-realtà hi li dawn l-ispejjeż jgħaddu direttament fuq il-konsumatur. Fl-aħħar mill-aħħar huma l-familji Maltin u Għawċin u n-negozji illi jħallsu l-prezz ta' tariffi ola u premium sola għall-assigurazzjoni tal-proprjetà, tal-karozza jew tas-servizzi tas-saħħa. Dawn iż-żidiet jiżdiedu mat-tariffi ġodda fuq prodotti mediċinali illi ddaħlu ftit wara l-budget, anki dawn mingħajr konsultazzjoni, kollox baxx. Intant fl-aħħar jiem il-konsumaturi ntlaqtu wkoll minn żieda oħra, dan hekk kif olew il-prezzijiet tal-ħalib lokali. Il-prezz tal-ħalib żdied bejn 2 ċenteżmi u 7 ċenteżmi fuq kull kartuna li tinxtara. L-iskimd lokali tal-litru żdied b'3 ċenteżmi fil-prezz, filwaqt li l-whole milk tal-litru żdied 7 ċenteżmi.